Wara laqgħa deskritta twila l-ġenituri li kienu għażlu li jneħħu lit-tifel tagħhom mill-iskola primarja ta' San Ġwan fil-Kulleġġ Santa Clara minħabba li għalliem partikolari u omosessuali issa bidlu femthom. Dan ikkonfermah il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima li qal li dan l-iżvilupp seħ wara laqgħa li l-ġenituri kellhom mal-amministrazzjoni tal-iskola u mal-għalliem innifsu Stefan Vassallo. Il-Ministru Grima sostna ma' Times li l-iskola jmamra biex tipprovdi l-aqwa edukazzjoni li tfal kollha ta' San Ġwan. Tenna li din is-sitwazzjoni se tkun qed toħloq komunità aktar b'saħħitha u tiżgura li tfal kollha jieħdu l-aqwa edukazzjoni li jixirqilhom. Nar l-erba' l-ġenituri ddeċidew li jitrasferixxu lit-tifel u l-ieħor fl-istess skola għal skola ġdida wara li ndunaw li dan kien se jkun qed jiġi mgħallem minn Stefan Vassallo. Qalu li m'oġbithomx l-idea li dan l-istess għalliem kien ikollu basket b'qawsalla fuqu, simbolu għal komunità LGBTIQ+ għax huma familja konservattiva. Ingħad li din il-familja emigrat lejn Malta ftit ta' snin ilu u għalhekk għandhom kultura u ideoloġiji differenti. Sa dan it-tant il-biraħ stess fil-Berġa ta' Kastilja l-Prim Ministru Roberta Bela iltaqa' mal-għalliem Stefan Vassallo. Hawn Dr. Bela tenna li l-għalliema fl-iskejjel tagħna huma min huma jagħmlu ħafna ġid. L-erba' filgħaxija Vassallo nnifsu tal-ewwel kummenti fil-programm bil-fatti fuq One u fil-waqt li wera d-disappunt tal dak li ġara għal kif xorta waħda għandu rispett lejn il-ġenituri. Kelli għażla jew ġifieri naqbad nibki nintifa' fis-sodda u norqos, jew kellha niġġieled bil-mod kif naf jien. U ħass li ġġieled b'mod li bqajt nirrispetta xorta jien għandi rispett xorta. Ovvjament li t-tfal li huma powerless di situazzjoni. Anke ma lejn il-ġenituri, ġifieri bl-ebda mod ma niġġustifika xi kummenti ta' mibeda lejhom, il-mibeda ma titpattix mibeda oħra, titpatti b'edukazzjoni.